Kelma kuljum ripoż, irpużat. Dinja kelma li daħlet mit-Taljan u tirreferi għal xi ħadd li jkun komdu mistrieħ. Xi ħadd li ma jkollux kwiet u l-ħin kollu jiċċaqlaq bla sabar, ngħidu li m'għandux ripoż f'ġismu, li min il-ħin kollu jaħdem bla mistrieħ, wieħed jista' jtieħ il-pari li biex kultant jirpoża għax inkella jirrokka f'saħħtu. Din il-kelma tintuża wkoll f'sens ta' siesta u sib min jgħidlek li wara l-ikel iħobb jirpoża ftit u jmiet riġleħ. Bniedem li jitkellem bil-kalma u meqjus insejħulu li urpużat fi kliemu għax ma jaħtax dak li jgħid. Min jgħid dak li kollu jgħidlek bla tidwir bla lewża, jissejħu kol bniedem irpużat fi kliemu. U meta niltaqgħu ma xi ħadd li jħobb iserraħ wis fuq l-oħrajn ngħidu li jħobb jirpoża fuq nisu. Taqbila komuni ċajtira li kienet popolari ma' tfal fl-imodi kienet ninxteħet u nirpoża u nintefaq is-nimoża. Kelma kuljum ripos. Miġġublilek minn APS Bank.